Il-ġimgħa filgħodu ingħata bidu għall-ewwel fiera agrikola f'Malta li tiġbor fiha taħt saqaf wieħed lil diversi produtturi lokali ta' ikel bnin u frisk. Iżda mhux biss. Fil-fatt matul dan it-tmiem il-ġimgħa dawk li ser jattendu se jesperjenzaw aktar mill-viċin xogħol il-bidwi u r-raħħal u ser jiksbu wkoll tarif dwar is-sajd u l-akwakultura. Tkellimna ma' wieħed mir-raħħala li qed jieħdu sem li qal li permezz ta' din il-fiera il-konsumatur Malti ser isir jaf aktar dwar il-prodott lokali. Tkun tajnuna kbira għalina, nisperaw li fi żmien futur dawn l-affarijiet jibqgħu għaddejjin, imma bla dubju il-konsumatur Malti x'in jiġi jara u jmiss bideħ biex jgħaddi bin-naħa ir-raħħal hija ħafna tajnuna għalina. Waqt l-istess fiera John Gawci, bidwi illi ilu 50 sena jaħdem ir-raba għal pirriħat fuq ġejja mill-frott u l-ħaxix frisk, tkellem dwar kif din il-fiera ser iżżid id-domanda għal prodotti agrikoli lokali. Fiera bħadem meta konna narawha kienna morru barra biex narawha. Illum grazzi għall-gvern għamlilna del-fiera hija veru interessanti u jiena ngħid li fuq din il-fiera il-prodott Malti ma nafx li ħaj jesplodi imma żgur ħajimxi l-qoddim. Nuqgħod naf x'qed ngħid jiġifieri. Il-President ta' Malta George Vella flimkien ma' Sinjura Miriam Vella, il-Ministru responsabbli mill-Bidja Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u l-Ħarsien tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd daru diversi stands u ltaqgħu mal-bdiewa is-sajjieda u oħrajn li jaħdmu fl-akwakultura u ma tkellmu wkoll ma' numru ta' nies li rħewla lejn il-fiera. Spikkat mod partikolari l-interazzjoni li kellhom mal-istudenti li l-ġurnata skolastika tagħhom kienet ikkaratterizzata din il-fiera informattiva.